Via Sagra. Flimkien mal-għaqda dilettanti ġimgħa kbira Għawdex. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. 12 il-stazzjon. Ġesu mejjed fuq is-salib. Nadorawk u Ġesu unberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Ix-xemx ma tistax tara, il-mewt ħarxa tas-Sinjur. Tinsatar f'dalma kbira, bin-niket u d-dulur. Tirtod bil-bisa d-dinja, jiċċarrad f'dan il-ħin, tat-tempju l-velu mqaddes, jitwerwru il-bnedmin. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mill-mlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina.